Inawgurati l-ewwel turbini ġodda tal-kumpanija Enel Malta u Shanghai Electric Power li se jkunu qed jiġġeneraw l-elettriku mirriħ fil-Montenegro. Proġett li permezz tiegħu il-kumpanija Enel Malta wesset l-orizzonti tagħha hekk kif minn kumpanija prattikament falluta issa qiegħda tinvesti f'pajjiżi oħrajn fi proġetti sostenibbli. Permezz ta' dan il-proġett, l-Enel Malta mhux biss qalbet il-ġenerazzjoni tal-elettriku tagħha għall-gass, iżda daħlet ukoll fis-settur tal-enerġija li tiġġedded. Dan il-proġett ifisser ukoll li permezz tiegħu l-Enel Malta se tkompli żżid il-profitti li bdiet tirreġistra fl-aħħar snin permezz tal-bidla fil-politika tal-gvern dwar is-settur tal-enerġija. Il-proġett qed isir fuq art li ngħatat b'konċessjoni mill-gvern tal-Montenegro għal 20 sena u l-pjan jipprovdi biex isiru 23 turbina tar-riħ. Biex jikkumplimentaw dan il-proġett se jinbnew ukoll kważi 9 kilometri ta' toroq u jitħafru mini biex jgħaddu qatt ta' kejbils minn taħt l-art. It-turbini ġew inawgurati mill-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi li waqt żjara li jagħmel fuq is-sit, irrimarka li fil-waqt li qed fadal xogħol xi jsir qed jaspira li fix-xhur li ġejjin il-proġett ikun intemm u sa din is-sena stess it-turbini jibdew jiġġeneraw l-elettriku mir-riħ. Waqt l-ispezzjoni għax-xogħlijiet huwa qal li l-ħidma għaddejja b'ritmu maġġel u b'mod professjonali biex jiġu assigurati l-aqwa riżultati. Il-Ministru Mizzi żied jgħid li għal Malta din hija opportunità unika fejn pajjiżna qed jipparteċipa fi proġett li l-Inminxtutna li se jkun qed joffri lil Montenegro tariffi fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea b'garanzija għal 12-il sena.